Ġabra ta' kampjuni minn medja ta' 200 metru taħt l-art immarkaw it-tmiem ta' numru ta' studji ġeoloġiċi min-naħa tat-Transport Malta sabiex imexxu l-qudiem il-proġett tad-disinn ta' mina bejn Malta u Għawdex. Il-ġabra tal-kampjuni mill-kuntrattur Geotexpa issa ser jiġu analizzati sabiex bekk tkun magħrufa l-kundizzjoni tal-blat u materjal taħt l-art u taħt qiegħ il-baħar. Hekk kif jinġabru r-riżultati ta' dawn l-analiżi ikun immiss li jiġu miżjuda ma' informazzjoni li nġabret permezz ta' investigazzjonijiet sismiċi li saru. Din il-ġabra ta' informazzjoni se sservi sabiex jinħoloq mudell ġeoloġiku taż-żona bejn Malta u Għawdex. Dan il-mudell mistenni jitlesta fix-xhur li ġejjin u se jservi bħala qafas sabiex fuqu jkun jista' jitfassal kunċett għad-disinn tal-mina bejn Malta u Għawdex. Il-mudell ġeoloġiku flimkien mal-investigazzjonijiet sismiċi qegħdin isiru mill-Università ta' Malta b'kollaborazzjoni ma' OGS Trieste. Transport Malta tinsab taħdem mill-viċin ukoll mal-konsulenti Norveġiżi Sintef, konsulenti b'esperjenza estensiva ta' mini taħt il-baħar. Aktar kmieni din il-ġimgħa dan il-proġett kien jinsab fuq nett tal-aġenda tal-laqgħa li saret bejn il-Ministru għall-Infrastruttura Ian Borg u lill-Assistent Ministru għall-Infrastruttura tar-Repubblika tal-Korea Kim Il-pyong. Laqgħa li fiha l-Ministru tar-Repubblika tal-Korea offra li jinqasmu t-teknoloġiji u l-esperjenza dwar il-mina.